Il-proġett ta' dar tal-anzjani f'Wiet Omor mhux se jsir. Dan wara li l-Qorti tal-Appell ċaħdet l-appell tal-iżviluppatur u konfermat is-sentenza ta' Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar li kien ċaħat l-applikazzjoni f'dan il-wiet li jmiss ma' 3 lokalitajiet, Is-Swieqi, San Ġwan u San Ġiljan. Il-qorti preseduta mill-imħallef Market Kuti ċaħdet l-aggravju prinċipali tal-appellant li kien qed iserraħ fuq permess li kien inħareġ mill-Awtorità tal-Ippjanar fl-2001. Il-qorti qalet li l-permess imsemmi u sanzjonar ta' żvilupp illegali f'barriera u xejn iktar u li m'hemm l-ebda rabta li xi applikazzjoni futura kienet se ssib approvazzjoni awtomatika tal-Awtorità. Il-qorti lanqas ma qablet mat-teżi tal-appellant li l-Awtorità tal-Ippjanar interpretat il-pjan lokali b'mod ħażin. Fl-aħħar nett il-qorti qalet li l-pjan strateġiku magħruf bħala l-ISPED imur kontra l-użu ta' barriera għall-iskop propost. Intant, fuq Facebook, is-Sindku ta' Swieqi Noel Muscat esprima sodisfazzjon għad-deċiżjoni li Wiet Omor għalmenu għalissa ġie salvat.